Spiss nisimgħu fuq il-bżonn li studenti b'abiltajiet differenti ikunu dejjem aktar inklużi fis-soċjetà u jingħataw opportunitajiet daqs studenti oħrajn. Dan il-kliem li ħafna drabi jkun fuq il-karta se jsir realtà permezz ta' ftehim li ġie ffirmat bejn il-Malta Trust Foundation u l-Iskola tal-Mużika. Fil-fatt, mal-mitt tifel u tifla b'diżabilità jew sfidi diversi se jingħataw l-opportunità jisfruttaw il-potenzjal ta' diversi talenti mużikali li jista' jkollhom fiċ-Ċentru l-Mużika u l-Arti li se jiftaħ il-bibien tiegħu fil-ġimgħat li ġejjin. Dan iċ-ċentru f'Birkirkara huwa l-ewwel ta' tip tiegħu f'pajjiżna li fih se jiġu offruti lezzjonijiet u terapija bil-mużika li timla l-vojt li jkunu esperjenzaw dawn l-istudenti f'ħajjithom minħabba d-diżabilitajiet tagħhom. B'dan il-mod huma se jiskopru l-abbiltajiet mużikali tagħhom u jgawdu mill-kuntentizza li kapaċi toffri il-mużika. B'dan il-ftehim, iż-żewġ naħat se jikkoperaw fuq bosta inizjattivi biex jappoġġjaw tfal li m'għandhomx aċċess għall-mużika u l-arti. Lezzjonijiet f'dan iċ-ċentru se jitmexxew taħt id-direzzjoni tal-pjanista u terapista tal-mużika Rosetta De Battista. Se tkun esperjenza ta' mużika, imma wkoll se tkun esperjenza ta' tagħlim. Jiġifieri din hija mixja. Dawk it-tfal li se jkollhom aktar potenzjal imbagħad se nkunu qed nippreparawhom biex ikunu jistgħu jitlu fil-mainstream, ġifieri jitlu ġewwa l-Iskola tal-Mużika Nazzjonali. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Ġustin Karwana qalet li edukazzjoni ta' kwalità tfisser li l-inklużjoni u l-opportunitajiet indaqs ikunu strumentali fit-tagħlim li jingħata lit-tfal tagħna. Diġà kellna madwar 140 talba minn tfal biex jattendu għal dan is-servizzi għax ħaġa inkoraġġanti ħafna u rridu nkomplu nibnu biex nkomplu nagħtu edukazzjoni inklusiva, edukazzjoni ekwa, edukazzjoni għal kulħadd. Il-konferenza tal-aħbarijiet intemmed b'melodija grazzjuża li ndaqqet minn pjanista bl-awtiżmu. Tfajla li hija eżempju ċar tat talent artistiku li qed ikun infittex li jiġi sfruttat permezz ta' dan il-ftehim.